Il-Prim Ministru Robert Abela inawgura l-bini mill-ġdid tax-xatt ta' Marsalforn f'Għawdex li b'investiment ta' 3 miljun euro issa jista' jitgawda mill-familji mingħajr karozzi. F'dan il-proġett ix-xatt inqala mill-qiegħ u sarlu tisbieħ estensiv fl-istess waqt li solva l-problema tal-ilma baħar meta kienet tagħmel ix-xita jew ikun riħ qawwi bil-bini ta' culverts ġodda. Tbidlu wkoll servizzi relatati mal-ilma u d-drenaġġ u sar il-pavimentar fit-toroq prinċipali kollha ta' triq il-Port, triq il-Forn, triq San Giuseppe, triq ir-Rabat u Misraħ Ser Michelangelo Refalo. Jikkumplementa x-xatt ta' Marsalforn sar ukoll il-bini mill-ġdid tal-mol fil-Menqa li qed jagħti servizz aħjar lis-sajjieda. Residenta Għawdxija li spiss tifrekwenta din iż-żona qalet li qatt f'ħajjitha marat proġett bħal dan. Jiena proġett bħal dan għadna qatt ma rajt għax nirfrekwentaw kuljum. Il-ġimgħa kollha, x-xitwa kollha, s-sajf kollu. Jalla il-poplu issa xejn jiġi hawn isfel jibża għall-ambjent, għall-li jagħmlu għax proġett bħal dan għadu qatt ma rajna aħna. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li dan il-proġett jaħseb biex partijiet sostanzjali minn din iż-żona tingħata lin-nies. F'dan il-kuntest, Dr. Abela rimarka li f'Għawdex jeħtieġ li jibqa' jinħoloq ix-xogħol u tissaħħaħ l-ekonomija biex isiru aktar proġetti ta' dan it-tip. Din parti mill-viżjoni tagħna bħala gvern li rridu noħolqu spazji ġodda fejn il-familji igawdu lil xulxin, fejn l-anzjani tagħna jistrieħu u tfal jiġru u jistgħu jilagħbu mingħajr inkwiet. Il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar il-futur ta' Għawdex u l-impenn tal-Gvern biex l-isfidi f'din il-gżira idawwarhom f'opportunitajiet. Għawdex li jibqa' jispikka għal dak li jista' joffri biss Għawdex, imma li ma jkun żvantaġġat ekonomikament. Għawdex li juri li l-ambjent u l-ekonomija jimxu id fit. Il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri ringrazzja lil ħaddiema kollha li għamlu realtà dan il-proġett li għal snin twal kien biss ħolma. Ringrazzja wkoll lill-lukandiera, sedien ta' ristoranti u lill-pubbliku li kkoperaw sakemm tlesta l-proġett. Kif konna nsippropjew lestejna il-parti tal-Menqa l-intmiem is-sajf li għadda konna tajnikom kelma. Għednilkom li tul ix-xitwa ser naħdmu bla qiegħda sabiex jinbeda mill-ġdid u jinbena mill-ġdid. Dan ix-xatt u jitgawda propju dan is-sajf 2021.